Santiago ta' 3 snin u nofs ram issieru imut. Biex xokkijiet qudiemu ta' 3 snin telqitu ommu. Umbat mar ma' nanna u ma' ħuħ għandu ħuħ 4 snin ikbar minnu, ġie abbużat minn ħuħ meta kien ma' nanna. U il-gvern deċida li jieħduh mill-familja, l-iniku familja li kien fadallu u għamel 4 snin u nofs ġo home. Furi dan għamel nofs ħajtu ġo home. Fejn sab l-imħabba? Ma ħajtu kollha kulħadd abbandunah. Umbagħad dat tifel jiġi adottat u jerġa' jitlaq dawk in-nies li jħobbu il-dawk l-uċuħ familjari tagħhom li kien magħhom 4 snin u nofs trid jibda ħajtu magħna ġdid. Vurdiri ara kemm jaħasra dawn it-tfal jgħaddu minn sitwazzjonijiet vera korroħ.